Il-Parlament approva metodu ġdid ta' kif jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija li huwa konformi mar-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja. Għall-ewwel darba fl-istorja l-Kummissarju tal-Pulizija se jinħatar b'sejħa pubblika u b'proċess ta' skrutinju mill-Kumitat tal-Ħatrid Pubbliċi fil-Parlament. Il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri iddeskrivi din il-liġi bħala waħda rivoluzzjonarja għaliex għall-ewwel darba f'pajjiżna l-Gvern qed jipproponi li jneħħi l-poter minn idejh. Il-bieraħ il-Parlament approva liġi storika. Liġi storika li ser tipprovdi li l-Kummissarju tal-Pulizija daqshekk jinħatar esklusivament mill-politiċi. Fejn issa ħajkun hemm proċess indipendenti, proċess pubbliku għax anke se jkun hemm public call, ħajkun hemm il-proċess li jitmexxa mill-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku illi huwa organu indipendenti taħt il-Kostituzzjoni tagħna illi mhux biss se joħroġ ir-rekwiżiti iżda wkoll jagħmel l-arbil u wara anka wara li jkun hemm il-persuna magħżula għall-ewwel darba għad maġrat fl-istorja ser imur għall-grilling fil-Parlament fejn kull membru parlamentari jista' jagħmel il-mistoqsijiet li jħoss bżonn. Il-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku se tkun qed tmexxi l-proċess għall-ħatra tal-Kummissarju l-ġdid fejn se tkun qed tistabbilixxi r-rekwiżiti li jrid ikollu applikant li japplika l-kariga. Għall-kariga tal-Kummissarju se jkunu qegħdin japplikaw anke persuni barra mill-korp. Iva, il-Gvern mexa fuq ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni ta' Venezja u ser tkun public call. U allura kull persuna f'Malta għawdex tista' tapplika anke għal dan l-irwol ta' Kummissarju tal-Pulizija. Il-Ministru Byron Camilleri qal li din hija bidla oħra favur it-tisħiħ tas-saltna dritt f'pajjiżna. U għal daqstant dan qed naraw li dan il-Gvern qed ikompli jwessa s-saltna dritt ġewwa pajjiżna u anke jieħu miżuri favur governanza tajba f'pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.